Il-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qed jappoġġja n-nomina ta' Karmenu Vella għal Kummissarju Ewropew. Nispera issa illi l-Gvern mhuwiex ser jippretendi l-appoġġ tal-Oppożizzjoni. B'hekk jidher li fi Brussell in-nomina ta' Karmenu Vella mhux se ssib l-appoġġ taż-żewġ partiti politiċi ewlenin. Dan b'kuntrast għal dak li seħħ meta kien innominat il-Kummissarju Ewropew Tonio Borg. Fi Brussell in-nomina ta' Borg kienet sabet l-appoġġ taż-żewġ partiti politiċi, hekk kif il-Partit Laburista kien iddikjara li fi Brussell kien se jappoġġja n-nomina fl-interess nazzjonali. Intant waqt dialogu fil-Gżira Ewċija, kelliema nazzjonalista għażlu jinfexxu f'tajjir fuq il-Ministru Konrad Mizzi. Fost dawn kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu. Illi huwa Ministru b'attitudni arroganti, illi huwa Ministru b'attitudni diviżiv. Ministru Konrad Mizzi li għalih kollox hu fenomenali. Fenomenali. Ma nistax nifhem fuq liema pjaneta qed jgħix il-Ministru Konrad Mizzi. Ma naqsitx il-kritika għal proġett tal-impjant tal-gass li għandu jwassal għal roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal l-istess persuna li sa ilu kien jgħid li l-kontijiet ma jistgħux jorħsu u li r-roħs fil-kontijiet kien gimmick tal-millennium evita kollox milli jsemmi dan il-fatt. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil għadu maqbud fil-morsa tal-politika tal-passat u ma jistax jifhem kif jaħdmu gvernijiet moderni li ma jqfux jiġġeddu biex komplu jtejbu fuq l-operat tagħhom. Li kien għal Busuttil u l-Partit Nazzjonalista ma jsirux bidliet f'amministrazzjoni u nimxu fuq il-passi ta' gvernijiet nazzjonalisti li ma bidlux u staġnaw, żdettajt l-istqarrija. Il-Partit Laburista temm jgħid li dan il-pajjiż kellu l-aqwa gabinett li wettaq u li ħadem ħafna fl-ewwel sena u issa għandu gabinett aħjar li se jkompli bil-momentum li qabad dan il-gvern.